Fit-tmiem din il-ġimgħa 12,180 familja li bejniethom għandhom 13,647 student qed jitħallsu ammont totali ta' ftit inqas minn 7 miljun euro fi-skema lil familji li għandhom uliedhom għadhom qed jistudjaw. Ħabru dan il-Ministru tal-Politika Soċjali u tad-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u l-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima. Qalu li dan huwa frott ħidma holistika fuq perjodu ta' xhur sħaħ bejn diversi ministeri u entitajiet. Waqt il-fira tal-Expo 2025 fl-MFCC tħabbru d-dettalji ta' din l-iskema li għalihom eliġibbli familji bit-tfal li għadhom jistudjaw u li fil-bidu tas-sena skolastika ikunu għalqu 16 sena iżda mhux il-21 sena. Qalu li dawk li kienu eliġibbli s-sena l-oħra u rċevew l-ewwel 500 euro u baqgħu jistudjaw se jerġgħu jirċievu lotja din is-sena u anke s-sena d-dieħla, anke jekk forsi ikunu għalqu il-21 sena. Sta din il-miżura qed nibagħtu messaġġ b'saħħtu li rridu aktar studenti ikomplu l-istudji tagħhom. B'saħħtu wkoll li meta bħala servizz pubbliku naħdmu mod integrat inkunu qed nagħtu servizz tajjeb ħafna liċ-ċittadini tagħna li wasluhom li jsiru persuni holistiċi u jilħqu l-ħolm tal-ħajja tagħhom. Din l-iskema ser tkun qiegħda tgħin mhux biss lill-istudent iżda tiffaċilita wkoll ħajjet il-ġenitur. Dawn l-istudenti ovvjament qed jingħataw jew ħjar il-familji tagħhom qed jingħataw din għajnuna sabiex il-pajjiż ikompli jinċentiva aktar u jgħin aktar il-familji li wliedhom jibqgħu jistudjaw wara l-edukazzjoni sekondarja. Il-Ministri Falzon u Grima qalu li l-iskema hija wkoll parti mit-trasformazzjoni li għaddejja bħalissa fis-sistema edukattiva permezz tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni 2024-2030 li tiffoka fuq lejxin xieraq tkabbir, emanċipazzjoni, ekwità u inklużjoni. Żidu jgħidu li l-iskema hija ħolq oħra minn katina ta' miżuri soċjali li jkomplu jkunu ta' sostenn lill-familji Maltin u Għawċin biex uliedhom jimxu l-qudiem fl-edukazzjoni post-sekondarju u terzjarja.